Giuseppi, dal-lejl ħlomt ħolma. Ngħidlek is-sewwa ma tantx fimta, iżda naħseb li kienet xi ċelebrazzjoni ta' għeluq snin it-tifel tagħna. Bejn wieħed u ieħor il-ħolma kienet hekk. Kienu ilhom jippreparaw għaliha madwar 6 ġimgħat. Żejnu d-dar u xtraw ħwejjeġ ġodda. Ħarġu jixtru bosta drabi u ġabu magħhom ħafna rigali sbieħ. Kurjuża hi li dawn ir-rigali ma kienux għat-tifel tagħna. Geżruhom f'karti sbieħ biċfufi koloriti u qegħduhom taħt siġra. Iva Giuseppi, smajt sew, propju siġra fid-dar tagħhom. U s-siġra żejnuha wkoll. Il-frijej tagħha kienu mimlija bla li nileqqu u tiżjien sabiħ ieħor. Fuq il-quċċata kien hemm figura li jkolli ngħid kienet ta' Anġlu. Kien fih il-ġmil tiegħu. Kulħadd kien jidħak u ferħan, il-koll kienu fuq ix-xwiek għar-rigali. Taw rigali lil xulxin. Giuseppi, tifhimha din? Imma mhux li t-tifel tagħna. Naħseb li lanqas biss kienu jafuh. Kieku biss semmew darba lill-ismu. Mhux stramba din li dawn in-nies jgħaddu minn dan it-taħdiet kollu biex jiċċelebraw għeluq snin ta' xi ħadd li ma jafux. Ħassejt li kieku Ġesu kellu jmur għal din il-festa, kien ikun qisu qed jindaħal fejn ma jesgħux. Kollox kien sabiħ Giuseppi u l-ferħ kien fuq wiċċ kulħadd. Iżda dan kollu għamilli swit il-qalb u għanqalni biex nibki. Kemm taniket għal Ġesu li ma jkunx mixtieq għal festa ta' għeluq sninu. Ninsab kuntenta Giuseppi li din kienet biss ħolma. Alla ħares issir realtà.